Il-pubbliku li se jattendi għall-inaugurazzjoni tal-monument tal-Perit Domingos Mintoff il-ħamis li ġej se jkollu l-opportunità li jsegwi spettaklu mill-aqwa. Għal dan William Lewis, is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista. B'narrazzjonijiet, spettaklu, ħajkonna s-siem ukoll ta' orkestra mmexxija minn Sigmund Mifsud, ħajkonna wkoll Zeffina tal-mmexxija minn Felix Buzuttil tal-Jada Dance Company. Ovvjament ħajkun hemm ukoll is-sem tan-nies. Min barra dan kollu waqt l-inaugurazzjoni li se ssir fi Pjazza Paolino Vassallo f'Bormla, il-pubbliku se jkun jista' jsegwi produzzjonijiet minn fuq numru ta' screens li se jintramaw fl-akkwati. Ħajkun hemm partijiet differenti fi anka features, ħajkun hemm numru kbir ta' screens li ġifieri n-nies li ħajġu mhux ġast ħajaraw viżwal wieħed, ħajkun hemm diversi animazzjoni minn diversi postijiet. William Lewis tkellem ukoll dwar dik li ddeskriva bħala xi ħaġa sabiħa għal dawk li jattendu. Ġifieri dawn mhux se jiġu biex isegwu biss l-attività ma ħajkunu wkoll parti mill-attività. Aħna tintuha ħafna importanza din il-parti. William Lewis ma naqas milli jsemmi is-sem tal-volontira anke għaliex din hija attività fuq skala kbira. Tkun attività fuq skala kbira, infatti il-post minn fejn tkun qed tiġri l-attività ħankunu qed nużaw il-baċir kollu, ġifieri mhux ġast l-erja ta' fejn ħajkun il-monument imma l-attività ħatkun mifruxa mal-baċir kollu.